Simon Busuttil star fuq Radio 101 li jrid li jsir impact assessment fuq l-adozzjoni minn koppji gay. Li koppji gay jistgħu jadottaw l-tfal. Mhux aħjar din nistudjawha ftit iktar? Dan 4 tim biss wara li fil-Parlament, Chris Sajt qal li l-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet tal-Familja għandu jagħmel impact assessment fuq l-adozzjonijiet kollha u mhux biss dawk minn koppji gay. Dan il-Kumitat għandu jkun inkarigat biex jikkommissjona studji serji u fl-istess ħin jniedi proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar kif qed jaħdmu l-istrutturi tal-adozzjoni f'pajjiżna u l-effett li qed ikollhom fuq it-tfal. Fid-dawl ta' dawn is-qarijiet konfliġenti, l-Partit Laburista stqari li jidher bl-aktar mod ċar illi l-Partit Nazzjonalista m'għandux pożizzjoni, meta l-aktar ħaġa faċli li seta' għamel kienet dik li jżomm l-istess pożizzjoni li ħa Lorenz Gonzi ftit qabel l-elezzjoni. Fl-istess intervista, Simon Busuttil f'nifs wieħed jikkritika lill Prim Ministru talli semma leħnu kontra l-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari. Iżda f'nifs ieħor stqar li jispera li l-Prim Ministru jiġi lura b'riżultati wara s-Summit Ewropew tal-ġimgħa d-dieħla, illi fih fuq insistenza ta' Malta mistennija jintlaħqu miżuri konkreti dwar l-immigrazzjoni illegali. Simon Busuttil insista l darb'oħra li l-Gvern ħammeġ isem Malta permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fl-istess waqt stqar li huwa favur li jinġib l-investiment lejn Malta. Dan hu l-istess Simon Busuttil li ma ddejjaqx jikkritika lil Malta fuq mezzi tax-xandir internazzjonali.